Irridkom tibqgħu tagħtu kontribut biex dan is-settur ikompli jimmodernizza ruħu. Intom għandkom ir-rwol ekonomiku importanti però għandkom ukoll responsabilità soċjali fejn tistgħu tikkontribwixxu għal kwalità ta' ħajja aħjar. Dan kien il-messaġġ li għadda il-kap tal-Partit Nazzjonalista f'laqgħa li kellu mal-Kunsill tal-Malta Developers Association fejn kienu diskussi wħud mill-proposti tal-Partit Nazzjonalista li jiffukaw fuq dan is-settur. Fl-aħħar snin l-MDA saret stakeholder f'settur tant importanti u sensittiv li tirrappreżenta negozjanti li jħadmu ħafna nies u jinvestu fl-ekonomija ta' pajjiżna. Bernard Grech saħaq li apprezza l-kontribut tagħhom fid-dibattitu politiku u jaqbel mal-proposta li kienet saret mill-ex President tal-MDA Sandro Ketkuti dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dan fil-waqt li wieħed li gvern immexxi minnu joħloq klima ta' ġustizzja li fiha kulħadd ikun jista' jaħdem aħjar mingħajr rikat jew obbligazzjonijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq bl-aktar mod ċar li l-partit tallem mill-iżbalji tal-passat u qed jipproponi pakkett ta' proposti li jippremja negozjanti li jinvestu. U semma l-proposta li biex jinċentiva aktar investiment fl-intrapriżi, gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista ser inaqqas ir-rata tat-taxxa fuq l-qlieħ tan-negozji għal 15% fuq l-ewwel 500,000 euro profitt. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi miżuri li jinċentivaw lil first time buyers fejn l-inċentivi preżenti jsiru permanenti bl-ammont li fuqu ma titħallas bolla ikun ta' 400,000 euro. L-żgħażagħ taħt l-età ta' 35 sena li jkunu qed jixtru għall-ewwel darba, Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jtihom sussidju li jkopri sa 50% tal-imax fuq is-self sa 250,000 euro għall-ewwel 5 snin tas-self. Ix-xerrejja l-oħra kollha li jieħdu self personali għal xiri ta' proprjetà residenzjali jikkwalifikaw għal tnaqqis tal-imax fuq is-self midħul tax-xabli tagħhom sa valur massimu tal-proprjetà ta' 350,000 euro għall-ewwel 5 snin tas-self. Bernard Grech semma kif qed jipproponi wkoll għajnuna għal tisbieħ u titjib ta' djar eżistenti ta' meta se jagħti rivużjoni tal-VAT sa 3,000 euro fis-sena lis-sidien ta' djar li tiżdied għal 6,000 euro fil-każ tal-familji li jinkludu pensjonant jew persuna b'diżabilità. F'dak li għandu x'jaqsam bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent, il-Partit Nazzjonalista jipproponi li biex art li mhux ODZ tiddaħħal fiż-żoni tal-iżvilupp ikun jeħtieġ il-vot ta' 2/3 tal-Parlament. Il-Partit Nazzjonalista ser jagħmel ukoll eserċizzju li kull sena il-Gvern iżid 50,000 metru kwadru ta' art pubblika maż-żoni meqjusin barra miż-żona ta' żvilupp. Waqt din il-laqa, il-President tal-MDA Michael Stivala tkellem dwar diversi proposti li għandha l-Assoċjazzjoni fil-waqt li wieħed seta' jinnota kemm dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista jaqbel ma' dak li jridu l-MDA fosthom dwar il-first time buyers, l-ODZ u anke fejn art tal-privat tinxtara bi prezz tas-suq. Min-naħa tiegħu Bernard Grech qal li gvern immexxi minnu ser jinċentiva lil min tassew irid jaħdem imma kulħadd irid jifhem li għandu responsabbiltajiet lejn il-pajjiż u l-komunità.